Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Unjoni Ewropea għandha tħares lejn il-gwerra fl-Ukrajna b'mod differenti għax l-approċċ tradizzjonali ma wassal għal imkien għajr li intensifika l-ġlied. Dan qal iżda ma jfissirx li għandu jonqos l-appoġġ li l-Unjoni Ewropea dejjem tat lill-Ukrajna li kienet il-vittma ta' aggressjoni inġusta mir-Russja. Illum il-ġurnata rridu nibdew naraw jekk verament għandniex nibdew nħarsu lejn din il-kwistjoni b'doża ta' realiżmu u pragmatiżmu wkoll. Jiġifieri nistgħu nieħdu l-approach illi nibqgħu ninjettaw biljuni ta' euro f'din il-gwerra u l-konklużjonijiet tal-lum tal-Kunsill Ewropew jindikaw ċar għandna nibqgħu nassistu bis-saħħa kollha illi l-ekonomiji differenti tagħna jippermettulna. Imma mbagħad ukoll irridu naraw il-punt finali fejn sejrin naslu. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru Abela argumenta li wasal il-mument li ma nibqgħux nitkellmu iżjed dwar termini ta' rebħ u telf u li rebħa vera tkun jekk tinsab is-soluzzjoni madwar il-mejda tal-paċi. Għamilha ċara li mhux qed jgħid li r-Russja għandha tirbaħ il-gwerra. Il-Prim Ministru iddeskriva d-diskussjoni dwar l-Ukrajna li għal parti kbira minna kien preżenti għalija l-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky bħala inkuraġġanti, għalkemm mhux il-mexxejja kollha qablu dwar it-triq il-qudiem. Semma li numru ta' stati membri ġeografikament qrib il-gwerra jisħu li l-Unjoni Ewropea għandha timmobilizza l-assi kollha tagħha biex tara li l-gwerra tintrebaħ mill-Ukrajna. Irrimarka li l-mexxejja rikonoxxew realtajiet differenti minn dak li kien qed jiġi diskussa ftit ta' xhur ilu u kif l-elezzjoni ta' Donald Trump bħala President tal-Istati Uniti taf iġġib dimensjoni differenti f'din il-gwerra li issa dieħla fit-tielet sena tagħha. Fil-marġini ta' din il-laqgħa l-Prim Ministru flimkien ma' 10 mexxejja oħra Ewropej u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen iddiskutew il-politika dwar ir-ritorn tal-immigranti li m'għandhomx dritt tal-ażil. F'kummenti lil TVM News qal li l-Kabinet tal-Ministri ftit tal-jiem iddeċida li Malta tappoġġja lill-Italja fil-kawża li fetħet quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja li qed tindaga fost oħrajn dwar l-arranġamenti li hemm bejn l-Italja u l-Albanija. Innota li wieħed mis-suċċessi li Malta kellha fil-politika tal-immigrazzjoni kien fil-politika tar-ritorn lejn pajjiżi meqjusa bħala sikuri. Dan is-suċċess qal li jrid jarah trasportat fuq livell Ewropew. U li ma nagħmlu xejn m'għaddix aktar fuq l-aġenda li ma nagħmlu xejn li kien l-approach sfortunatament ta' ftit ta' snin ilu meta aħna konna insabtu saqajna, però konna waħedna iżolati u kważi waħedna, illum nieħu gost li nara 10 stati membri madwar mejda jgħidu l-istess ħaġa u perswas ukoll li fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet se jġibu l-unanimità tal-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Intant waqt is-summit tal-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent mal-Unjoni Ewropea l-Prim Ministru qal li l-ħidma bejn l-Aġenziji Ewropej u l-pajjiżi tal-Balkani għandha tkompli twassal għat tnaqqis tal-immigrazzjoni irregolari lejn il-frontieri Ewropej. Irrimarka li dak li sar sa issa f'dan il-qasam juri r-riżultati li jistgħu jintlaħqu jekk dawn jaħdmu flimkien mill-qrib. Din il-kollaborazzjoni qal il-Prim Ministru mhix importanti għar-reġjun tal-Balkani biss imma l-bqija tal-Ewropa, speċjalment fil-kuntest ta' gwerer u l-instabilità li jiddominaw bħalissa. L-aħħar Kunsill Ewropew għal din is-sena jfoka fuq l-irwol tal-Unjoni Ewropea fid-dinja u kif l-Unjoni Ewropea tista' tikkonsolida r-rwol tagħha fix-xena internazzjonali, tiddefendi l-interessi tagħha u tippromovi l-pożizzjonijiet tagħha. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li fl-2025 l-Ewropa trid issaħħaħ ir-rwol tagħha biex tagħti direzzjoni fuq livell globali. Matul din il-laqgħa il-Prim Ministru tal-Ungerija Viktor Orban ippreżenta rapport dwar ir-riżultati tal-Presidenza tal-Kunsill Ewropew illi fl-aħħar 6 xhur kienet fidejn l-Ungeriżi. Min Jannar li ġej il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew se tgħaddi għand il-Pollakki għas 6 xhur li ġejjin sa Ġunju li ġej. Ruth Castillo għal TVM News minn Brussell.